Rapport tal-Fond Monetarju Internazzjonali jwaqqal kollox it-tbassir li l-Gvern kien għamel fil-budget li għadda dwar it-tkabbir tal-ekonomija Maltija matul din is-sena. Fi stqarrija l-keliem ewlieni Laburista l-Ekonomija Charles Manjon qal li fil-budget il-Prim Ministru Lawrence Gonzi u l-Ministru Tonio Fenech websu rashom u qalu li l-ekonomija kellha tikber b'2.3%. Dakinhar il-Partit Laburista u persuni tekniċi kienu ġibdu l-attenzjoni tal-Gvern illi din ma kienx previżjoni realistika. L-istess kienet għamlet il-Kummissjoni Ewropea u issa kien imiss lill-Fond Monetarju Internazzjonali illi jgħid l-istess ħaġa. Skont il-Fond Monetarju Internazzjonali, din is-sena l-ekonomija mhux ser tikber b'2.3% kif qalu Lawrence Gonzi u Tonio Fenech, iżda bin-nofs jiġifieri b'1.2%. Minħabba dawn l-istimi żbaljati il-Gvern diġà kellu jaqta' n-nefqa tiegħu b'40 miljun euro. Charles Manjon qal li l-Fond Monetarju Internazzjonali qed ibassar ukoll li l-qatt f'Malta ser jiżdied għal 6.6% matul din is-sena.